Il-Qorti Kriminali ċaħdet it-talba ta' Simon Busuttil biex ikunu investigati numru ta' persuni fosthom il-Prim Ministru, il-Ministru għat-Turiżmu u Chief of Staff tiegħu. Biex għal darb'oħra ir-riżulta li meta fl-2017 Simon Busuttil kien ġej sejjer il-qorti kienet jagħmel dan mingħajr provi fidejh. F'digriet finali tal-imħallef Giovanni Grixti, il-qorti innotat kif ir-rikors li ressaq Busuttil biex ikunu investigati 7 persuni kien biss il-fema tiegħu u fin-nuqqas ta' provi kien deskritt bħala li jikkwalifika għal spekulazzjoni. Fil-fatt, f'momenti diversi tas-sentenza tagħha, il-qorti qalet li Simon Busuttil għamel biss allegazzjonijiet u semma biss persuni mingħajr ma indika bit-tettal il-fatti tar-reati li allega. Saħansitra innotat il-qorti, Simon Busuttil prova jistreħu wkoll fuq id-dikjarazzjonijiet taċ-Chairman tal-Kumitat Pana tal-Parlament Ewropew, Werner Langen, għalkemm hawn ukoll ir-riżulta li interpretom ħażin. Din id-deċiżjoni hija marbuta mat-talba li kien għamel fl-14 ta' Lulju Simon Busuttil, dakinhar kap ta' partit fl-oppożizzjoni li kien għadu kif tilef elezzjoni. Bl-għajnuna legali tal-avukat Jason Azzopardi, ukoll deputat nazzjonalista, kien għamel numru ta' allegazzjonijiet f'rikors twil kontra l-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Ministru Konrad Mizzi, il-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri, Brian Tonna u Karl Cini, Malcolm Sherry u Adrian Hillman. Eventualment, il-każ spiċċa suġġett ta' battalja legali, dan b'mod partikolari wara li Busuttil beda proċeduri biex ineħħi l-imħallef Antonio Mizzi li kellu jiddeċidih. Għalkemm Simon Busuttil telef il-kawża kostituzzjonali, il-każ xorta waħda ma kienx deċiż mill-imħallef Mizzi li laħaq irtira biżmien u d-deċiżjoni ingħatat it-tlieta mill-imħallef Grixti. B'argumenti dettaljati u studjati l-imħallef tafal barra r-rikors ta' Simon Busuttil u minflok ta' spjegazzjoni diversi ta' kif ir-raġunament tal-eks kap tal-oppożizzjoni kien ħażin u mhux ta' min joqgħod fuqu. Id-denunzjat kien tenut li jindika b'mod ċar ir-rejat li hu jissuspetta li sar fl-assjem ta' dak kollu minnu rrakkontat, qalet il-qorti f'dikjarazzjoni li tfisser li Busuttil kellu jmur il-qorti bi provi u mhux sempliċement bis-suspetti tiegħu u bl-istejjer li ħoloqu. Saħansitra l-aġir ta' Busuttil kien deskritt bħala wieħed inġust fuq il-qorti u fil-waqt li jaqbad iċ-ċirkostanzi li semma Busuttil, l-imħallef jistaqsi kif jistgħu waslu għar-rejat ta' ħasil ta' flus. Eventwalment kien fil-konklużjonijiet tagħha li l-qorti ddeskriviet l-aġir ta' Busuttil għal kwalifikabbli bħala spekulazzjoni. Fuq Twitter l-ewwel reazzjoni tiegħu Busuttil ħareġ jattakka lill-qorti u qal unbelievable. Staqsa fejn jista' jmur għall-ġustizzja. Din is-sentenza tfisser ukoll li kull talba li jagħmel Simon Busuttil fil-konfront tal-Prim Ministru kienet imgidba jew miċħuda. Fil-fatt, is-sena li għaddiet kien ikkonfermat kif anka E-Grant kienet gidba mill-bidu sal-aħħar mibnija fuq dokumenti folots.